Brabta mal-Memorandum of Understanding storiku li ġie ffirmat bejn Malta u ċ-Ċina, il-Viċi Prim Ministru Grech ġie inkarigat jikkordina l-Ministeri u l-aġenziji tal-Gvern sabiex jitwettqu l-elementi differenti tal-ftehim. Aħna kellna l-ewwel fażi xi xurilu meta aħna tħanna biex meta bdejna għadna li ħanamlu ftehim, issa minna l-memorandum, jiġifieri ħajati il-blueprint fejn iridu mmorru aħna f'dan il-memorandum u tiġà bdejna xi negozjati issa minna ħatana rridu naraw li nibdew nimplementaw. Grech saħaq li dan il-ftehim jistabbilixxi rapport fuq diversi oqsma tal-ekonomija Maltija u setturi oħra bħal innovazzjoni, enerġija, infrastruttura, kultura u sport fost l-oħrajn. Dan kollu kompla Grech juri rikonoxximent tal-fiduċja tal-Gvern Ċiniż fl-ekonomija Maltija. Intant, fit-tien intervent tiegħu waqt l-Ecoforum Global Conference, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-pożizzjoni strateġika ta' Malta tista' tiffaċilita l-kummerċ bejn iċ-Ċina u l-Ewropa u kif ukoll mal-Afrika ta' fuq. Din il-kooperazzjoni taf twassal għal trasformazzjoni ta' diversi setturi fl-ekonomija billi jkunu ppreżentati opportunitajiet ġodda fis-suq tax-xogħol. Madana kollu tenna l-Prim Ministru l-ikbar sfida tibqa' dik li qalb il-kummerċ li ħajinħoloq jinżammu bħala priorità il-prinċipji ambjentali.